Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ġili kont miexi fuq ir-ramel u rnexxilek tilmaħ xi artzella. L-artzell jiġi f'ħafna forom, isien u kuluri. U kontu tafu li ħafna drabi l-artzell li naraw huwa fdal, għax l-artzell fil-bidu ikun magħluq. Ek. Allura dak l-artzell li naraw fuq ir-ramel huwa il-fdal li min jaf kemm ikun ilu jivvjaġġa bil-mewġ tal-baħar. Tista' anke tiġbor xi ftit minnu u toħloq xi disien. Araw, din hija littra Z ta' Zizi, miktuba bl-artzell. U inti bliema ittra tibda ismek? Ara, tiftakru x'ngħidulu dan? Dan bebbuxu. U kontu tafu li fil-baħar ukoll jeżistu l-bebbux? Dawn insejħulhom bebbux il-baħar. U jekk jirnexxielek issib il-fdaq ta' xi wieħed minn dawn il-bebbux, bħal din, jgħidu li jirnexxielek tisma' l-ħoss tal-baħar. Wow! Insomma, fil-verità, dan il-ħoss ma jkun xejn li fil-ħsejjes li jkun hemm madwarna. U din insejħula gajdra. Fil-gajdra hemm minejn jirnexxielek issib xi perla. B'dawn il-perli mbagħad inkunu nistgħu nagħmlu xi ġawar, xi ġmiel. Ara xi ġmiel hawn. Illum Zizi niżlet todos fil-baħar u qed tarrex u tfittex tara xi ħlejjaq jgħixu fl-ibħra Maltin. Ara kemm hawn ħut differenti. Dan il-ħut li ġej jismu ton. Ara ġej aktar ton. U din ngħidula awrata. Hawn waħda, 2, 3, 4, 5. Zizi rnexxilha tot 5 awratiet. U wara x'hawn hawn Zizi? Hawn qarnita ħirġa minn bejn il-blat. U taf x'hawn aktar mal-blat? Qed tarawhom dawn il-ħlejjaq bix-xewk ippuntat. Dawn tafu x'ngħidulhom? Dawn insejħulhom rizzi. Attenta li ma jmux niggessu bajk magħhom tafx. Ara x'hemm għaddej minn warajk Zizi? Immi ħelwa dik il-fekruna tal-baħar. U ara hemm iktar fkieren xkejknin għaddejjin warajha. Xi ħlewux. U din tawn x'inhi Zizi? Din xi speċi ta' ħuta ġdida tajt. Żomm ftit, dik mhux ħuta, imma dak fl-ixkun tal-plastik. Xi ħadd traskurat iddeċida li l-fliexkun tal-plastik jarmih fil-baħar minflok fil-landa tal-iskart riċiklabbli. Nalla sibtu Zizi, għax żgur li kien jagħmel ħsara lill-baħar u l-ħlejjaq li jgħixu fih. Zizi qed taqbad dan il-fliexkun biex tkun tista' tarmih fil-landa tal-iskart riċiklabbli kif suppost. Importanti li l-baħar tagħna nieħdu ħsiebu u ma narmu xejn fih. Jekk tkun qed todos fil-baħar, jista' jkun li jirnexxielek tilmaħ xi stilla. Le, mhux stilla bħal dawk li naraw fis-sema, imma stilla tal-baħar. Araw, l-istilla jkun fiha 5 ponot. 1, 2, 3, 4, 5. U hekk nuru n-numru 5 fuq subajna. 5! Kontu tafu li l-istilla tal-baħar la għandha boħ u lanqas demm? Interessanti jux? Ara xi ħlew! Tafu x'insejħulu dan? Dan hu żiemel il-baħar. Iva, għandkom raġun, jidher ħafna differenti miż-żiemel li naraw fuq l-art, imma rasu tixbaħ il-forma ta' ras iż-żiemel. Iż-żiemel il-baħar jom veru bil-mod. Mela jekk nagħmel telli miegħu fil-baħar, żgur li nirbaħ. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk
Allum ser